Irridu nkomplu nwasslu l-messaġġ li l-isport huwa għal kulħadd filwaqt li għandu jkun parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Dan kien il-messaġġ ta' Mart il-Prim Ministru l-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, f'artiklu opinjoni fil-Gazzetta The Sunday Times. Dr. Lidja Bela bdiet l-artiklu tagħha billi rrimarkat kif fl-aħħar ġimgħat l-isport u s-sinifikat warajh iddomina l-aġenda nazzjonali tal-pajjiż, dan grazzi għas-suċċess tal-kontinġent Malti fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar fl-Ewropa. Kien hawn li Dr. Lidja Bela rrimarkat ukoll is-suċċess tat-tim ta' Special Olympics Malta fl-aħħar ġimgħat e kif ħadu sehem fl-Olimpjadi Speċjali f'Berlin fil-Ġermanja. Lob li fihom it-tim Malti rebaħ b'kollox 32 medalja, 16 tad-deb, 11 tal-fidda u 5 tal-bronz. Dr. Bela sostniet li grazzi għad-dedikazzjoni mill-atleti u l-coaches tat-tim ta' Special Olympics Malta qed jiġi notat tkabbir u avvanz kuljum. Mart il-Prim Ministru sostniet ukoll il-prinċipji li jsawru l-miri ta' Special Olympics Malta, jiġifieri li jiġu provduti l-aqwa opportunitajiet lill-atleti mhux biss biex itejbu l-ħiliet tagħhom iżda wkoll li b'kuraġġ u determinazzjoni jesperjenzaw il-gost u l-għaqda li jġib miegħu l-isport. Fil-fatt, Dr. Bela innotat il-mod li bih intlaqa t-tim ta' Special Olympics Malta ftit tal-jemilu mal-wasla tagħhom lura f'pajjiżna. Intant ġie sostnut ukoll il-messaġġ li jibgħat Special Olympics Malta dak li tagħti l-almu tiegħek kollu u li turi l-valur fl-abbiltajiet tiegħek. Dr. Bela għamlet ukoll aċċenna l-lob ta' Special Olympics li saru f'pajjiżna s-sena li għaddiet u li wrew kif pajjiżna verament iħadd dan il-prinċipju tal-inklusività. Fl-artiklu tagħha Dr. Bela qalet li dan il-pajjiż mhux se jħalli lil uliedu jaqgħu lura e kif dan il-gvern jemmen li kulħadd għandu jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Għalhekk pajjiżna se jibqa' jaħdem favur aktar ugwaljanza u inklusività mhux biss fis-settur sportiv iżda f'kull livellu qasam tas-soċjetà, mill-bankijiet tal-iskola sa fil-postijiet tax-xogħol, temmet tgħid Dr. Lidja Bela.